Inġabru s-sottomissjonijiet kollha li saru mit-tfal għall-Istrateġija Nazzjonali għat-Tnaqqis tal-Faqar u l-Inklużjoni Soċjali. B'kollox saru 107 sottomissjonijiet, b'messaġġi rekordjati, videos, tpenġijiet u anke kitbiet. Id-Direttur Ġenerali fid-Diviżjoni għall-Istrateġija u l-Implementazzjoni fil-Ministeru għad-Drittijiet tat-Tfal, Alexia Vella, qalet li t-tfal għandhom opinjoni b'saħħitha. Qalet li l-Ministeru għad-Drittijiet tat-Tfal iffaċilita l-mod kif it-tfal setgħu iwasslu l-ħsibijiet tagħhom. Is-sottomissjonijiet ivarjaw, għandna diversi temi fosthom l-edukazzjoni u l-ħiliet, il-bżonn ukoll li naħsbu f'min ukoll ikun għaddej minn din l-esperjenza tal-faqar u anke kemm importanti li nieħdu azzjoni kollettiva, ġifieri f'għajnejn it-tfal qed jgħidu li kulħadd għandu jagħmel il-biċċa tiegħu sabiex nassiguraw li ħadd ma jibqa' lura u kulħadd ukollu l-opportunità li jgħix ħajja tajba. Żiedet tgħid li r-riżultati ta' din l-inizjattiva juru li t-tfal għandhom fehmiet ċari u validi dwar kif is-soċjetà tista' titjieb. Qalet li l-kontribut tagħhom mhux biss intlaqa' iżda ser iservi bħala ispirazzjoni għal aktar ħidma. L-istrateġija tinkludi wkoll diversi programmi edukattivi maħsuba sabiex jgħinu li t-tfal ikunu lesti għal sfidi futuri. Fil-Club 3-16 qed isiru lezzjonijiet dwar kif jieħdu ħsieb il-finanzi personali tagħhom. Dan il-programm li issa huwa akkreditat jaħseb sabiex it-tfal ikunu aktar responsabbli fil-flus.